Is-sibt li ġej ingħaqdu magħna għal quddiesa li tfakkar lil San Pawl Nawfragu mill-Kappella ta' San Pawl tal-Ħġejjeġ f'San Pawl il-Baħar. Il-quddiesa tibda fid-9:15. Kulħadd mistieden jattendi. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddiesa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Nagħmlu llum it-tifkira ta' Santa Skolastika li tiġi oħt San Benedittu, twildet f'Norċja fis-sena 480, issieħbet ma' San Benedittu fil-Monasteru ta' Monte Cassino bħala l-ewwel Soru Benedittina, mietet hemmhekk fis-sena 547. Aħna nagħmlu t-tifkira tagħha niftakru daw kollha reliġjużi li jiddedikaw ħajjithom lil-mulej u nitolbu biex jgħixu b'fedeltà din il-vokazzjoni lil-mulej tagħhom. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Aħna niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni Santa Skolastika għamil mulej li nitalmu minna biex naqduk bimħabba sħiħa u hekk ikun jistħoqilna li tfawwarna bil-għena ta' mħabbtek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li jwallam jekk jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb tas-Slatin. Ġara li darba minnhom Ġeroboam ħareġ minn Ġerusalemm u fit-triq iltaqa' miegħu Aħija, il-profeta minn Silo. Dan kellu fuqu mantar ġdid u kienu weħidhom fir-raba'. Imbagħad Aħija qabad il-mantar il-ġdid li kellu fuqu u ċartu fi 11 il-biċċa. U qal lil Ġeroboam: ħu 10 biċċiet, għax dan jgħid il-mulej Alla ta' Iżrael. Arani, se naħtaf is-saltna minn idejn Salamun u lilek natik 10 mit-tribujiet. Inħallilu tribu wieħed minħabba David, il-qaddej tiegħi, u minħabba Ġerusalemm, il-belt li għażilt minn fost it-tribujiet kollha ta' Iżrael. U hekk Iżrael inqata' minn dar David u baqgħu mifruda minna sal-lum. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr il-Alla. Jiena l-mulej Alla tiegħek. Jiena l-mulej Alla tiegħek. Ma jkollokx Alla ieħor f'nofskom. Tinxteħiġ quddiem Alla barrani. Jiena l-mulej Alla tiegħek li tellajtek mill-art tal-Eġittu. Ngħidu flimkien, jiena l-mulej Alla tiegħek. Iżda l-poplu tiegħi ma semax minni, Iżrael ma rridx jaf bija. Għalhekk tlaqthom għall-lebusija ta' qalbhom biex imxew skont il-femiet tagħhom. Ngħidu flimkien, jiena l-mulej Alla tiegħek. Jekk il-poplu tiegħi jisma' minni, jekk Iżrael jimxi fi triqati, minnu fih inniżżel l-edewwa tagħhom, id indawwar fuq dawk li huma kontrihom. Ngħidu flimkien,
jiena l-mulej Alla tiegħek. Iftħilna qalbna mulej biex nifmu il-kelma ta' ibnek. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu reġa' telaq mill-inħawi tal-belt ta' Tir, għadda minn Sidon lejn il-Baħar tal-Galilija fl-inħawi tad-Dekapoli. U ġabulu wieħed trux mbikkem u talbuh iqedlu idu fuqu. Ġesu ħarġu għalih waħdu minn qalb in-nies, daħħal subgħih f'widneh u messlu l-sienu bir-riq tiegħu. Imbagħad rafajnih lejn is-sema, tniet tnejjida u qallu effata, jiġifieri infetaħ. U minnu fih widnejh infetħulu li rbit ta' nsienu inħallu u qabad jitkellem sewwa. Ġesu wissihom biex ma jgħidu lil ħadd, iżda aktar ma wissihom, aktar bdew ixandruh. U mimlijin bil-għaġeb bdew jgħidu kollox għamel tajjeb, jagħti smieħ lit-torox u l-kliem lill-imbikmin. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Wissihom biex ma jgħidu lil ħadd. Dalu li naqraw fuq Ġesu llum fl-Evanġelju skont San Mark wara li fejjaq lil wieħed raġel li kien trux mbikkem. L-Evanġelju jgħid li lil dan ir-raġel ġabuh quddiem Ġesu biex iqiegħed idejh fuqu. U li jagħmel Ġesu l-ewwel u li joħorġu għalih waħdu minn qalb in-nies. U fl-Evanġelju hemm imbagħad dik id-deskrizzjoni ta' kif Ġesu ifejqu u kif dal-bniedem beda jisma' u beda jitkellem. Imbagħad Ġesu wissihom biex ma jgħidu lil ħadd. Mhix l-ewwel darba li Ġesu għamel hekk. Niftakru meta Pietru kien qallu inti l-Messija, immedjatament wara hemm fl-Evanġelju li Ġesu qal lid-dixxipli qalilhom anzi kmandhom biex ma jgħidu lil ħadd b'dan. Għalina mill-ewwel daqatajn tidher stramba din. Dan għaliex ma jgħidu lil ħadd tal-każ hawnhekk illum b'miraklu li sar, mhux ġid kien qed jagħmel. In-nies nistess jgħidu fl-aħħar kollox għamel tajjeb u jekk qed tagħmel il-ġid mhux aħjar illi jxandruh ma' kulħadd. U mhix ovvja jekk tagħmel miraklu se jmorru jxandruh, mela għaliex Ġesu wissihom biex ma jgħidu lil ħadd. Nifhmu dan li qal Ġesu meta niftakru li Ġesu ma rridx li l-fidi nibnuha fuq dak li hu sensazzjonali, fuq l-ġubijiet li jsiru fuq il-mirakli. Imma rrid jinżel ħafna aktar fil-fond. Meta n-nies imorru jgħidu x'sar bħalma fil-fatt għamlu għax l-Evanġelju li jgħid li aktar ma wissihom aktar bdew ixandruh. Aktarx li ħafna baqgħu biss bl-impressjoni ta' Ġesu illi hu dak li jagħmel l-ġubijiet, li jagħmel affarijiet sensazzjonali u għalhekk ta' min jammerraħ, ta' min jiġri warajh illa li dejjem se jagħmel xi ħaġa speċjali. Mimlijin bil-għaġeb fil-fatt jgħid fl-Evanġelju, ma nafu li Ġesu ried illi l-mirakli li jagħmel
ikunu marbuta mal-fidi. Il-fidi fih li l-iktar importanti aktar minn għax għamel l-ġubijiet. Il-fidi li hu is-Salvatur, li hu l-iben ta' Alla li jiġi fostna. Dak huwa l-aktar importanti. Fil-fatt dejjem Ġesu faħħar il-fidi ta' min resaq leh b'xi talba. Għalih il-fidi li importanti u dak li rrid jibni u jsaħħaħ. Dan huwa messaġġ importanti ħafna għalina llum. Għax aħna wkoll nistgħu nintrigbu mit-tendenza li niġru wara dak li hu sensazzjonali. Għandna hawnhekk l-Ewkaristija, nsibuha fil-Knisja l-Ewkaristija, l-akbar miraklu Ġesu realment preżenti. Ġesu li qiegħed magħna u fostna. Imma kultant jiġrilna li aktar nippreferu statwa li qed tiċċaqlaq jew li qed tagħmel xi movimenti minn Ġesu preżenti fl-Ewkaristija. Iktar nippreferu xi ħadd li għandu viżjonijiet u nafu li fl-istorja tal-Knisja hemm dawk li huma veri u dawk li mhumiex, dawk li huma fake. U li jebda viżjoni ma żżid xi ħaġa mar-rivelazzjoni. Kuntant jiġri li nippreferu dan milli Ġesu preżenti fl-Ewkaristija. Nippreferu dak li hu sensazzjonali. Irridu dejjem noqogħdu attenti illi l-fidi nibnuha fis-sod fuq dak li hu essenzjali u norbtu qalbna ma' dak li hu importanti. Kieku xi ħadd kellu jgħidlek, pereżempju, isma' Ġesu nhar it-tlieta ġej fuq l-għolja ta' Ammar jew l-għolja ta' Ħammuna. X'tagħmel? Naħseb ikollok kurżità biex titla' fuq l-għolja tieħu miegħek banketta u fanal ħalli forsi tiltaqa' ma' Ġesu. U tieħu anke miegħek forsi xi talba qiegħda f'envelop u tagħtiha lil Ġesu biex jaqra. Ma' Ġesu qiegħed magħna hawnhekk fl-Ewkaristija. Nistgħu niġu fil-Knisja, noqogħdu fuq il-bank f'banketta u nkellmuh, ngħidulu talbiet tagħna, x-xewqat tagħna. Din preżenza reali tiegħu. Għalhekk lil min jgħidli li Ġesu ġej xi ġurnata l-ġimgħa d-dieħla, ngħidlu hawn qiegħed Ġesu magħna kuljum. Ejja kellmu. Iftaħ qalbek miegħu u rieħ dak li tixtieq tgħidlu. Nitolbu l-Mulej illum li narfu il-preżenza tiegħu, nitolbuh jiftħilna widnejna ħalli nisimgħu dejjem il-kelma tiegħu u jiftħilna fomna ħalli nfaħruh dejjem bi kliemna. Resqu s-sat tal-bit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kummu dejjem mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli xandar l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej li dejjem narfu il-preżenza tiegħek magħna fl-Ewkaristija. Fejn inti dejjem tistedinna inresqu lejk biex nisimgħuk u biex inkellmuk b'qalb kbira nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbu Mulej għall-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, nitolbu għal dawk li b'xi mod jew ieħor qed jagħtuhom servizz u għajnuna fil-mart tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbu llum għar-reliġjużi kollha illi dedikaw ħajjithom, konsegraw ħajjithom lill-Alla biex fuq l-eżempju ta' Santa Skolastika jgħixu b'fedeltà
din is-sejħa li għallam lilhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal paċi fid-dinja, għal paċi fl-Ukrajina, fl-Art Imqazza, f'Gaza, dawk il-postijiet kollha fejn huma mifnija bil-vjolenza u l-ġlied. Nitolbu għal dawk kollha li huma vittmi tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħarjien biex inti tilqahom fi ħdanek u tagħti l-faraġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U aħna niċċelebraw għada is-solennità tal-nawfraġġju ta' San Pawl f'pajjiżna, nitolbu għalina l-koll għal-Maltin kollha u għal-pajjiżna biex aħna dejjem nibqgħu fidili lejn il-kelma li waslinna San Pawl u rikonoxxenti u grati lejn Alla li tagħna lil San Pawl missierna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattan li qed nagħmlulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għammel mulej li tkun taġita lina din l-offerta li qegħdin nagħmlulek biex nitnatfu mill-modi tagħna u fuq l-eżempju tal-Verġini Santa Skolastika niġġeddu u nitqawwew għal ħajja tas-sema. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għax fil-qaddisin li konsegraw ruħhom għal Kristu minħabba s-santna ta' smawiet, jixraq infaħru lilek għal providenza tiegħek tal-għaġeb, għax bija int terġa' ssejjaħ il-bniedem għal qdusija li fiha sewwartu fil-bidu u ddewqu minn issa d-doni li bihom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal:
Ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalġi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem id-demm li jxxeret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, ma' Santa Skolastika u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jiena talilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal-uliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Affrinna dobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la daħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija s-slim u l-għaqda li jintret fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu il-paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf tal-Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. It-qarbina mqazza bil-ġisem u d-dem ta' ibnek il-waħdini mulej toftomna mill-ħwejjeġ kollha li jgħaddu biex fuq l-eżempju tal-Verġini Santa Skolastika inħobbuk dejjem iżjed b'imħabba safja fuq l-art u naslu fil-għena bla tmiem tad-dera tiegħek fis-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Is-sibt li ġej ingħaqdu magħna għal quddiesa li tfakkar lil San Pawl Nawfragu mill-Kappella ta' San Pawl tal-Ħġejjeġ f'San Pawl il-Baħar. Il-quddiesa tibda fid-9:15. Kulħadd mistieden jattendi. Għada hija s-solennità tan-nawfraġġju ta' San Pawl noffru dan ir-Rożarju għal Malta u għalina koll Maltin biex nibqgħu nożżu il-fidi li ġabilna San Pawl missierna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerer wieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani u għereq l-għaraq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet
Jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema kif fl-art. خبزنا تا كل يوم أعطينا اللوم اغفر لنا ذنوبنا بحال ما نغفر المنوحات علينا ولا تدخلنيش في التجريب إذ دخلسنا من الدني آمين Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا مذنبين إسا وفي السيئة الموتانا آمين Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا مذنبين إسا وفي السيئة الموتانا آمين Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا مذنبين إسا وفي السيئة الموتانا آمين Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا مذنبين إسا وفي السيئة الموتانا آمين Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا مذنبين إسا وفي السيئة الموتانا آمين Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا مذنبين إسا وفي السيئة الموتانا آمين Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا مذنبين إسا وفي السيئة الموتانا آمين Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا مذنبين إسا وفي السيئة الموتانا آمين Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا مذنبين إسا وفي السيئة الموتانا آمين Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا مذنبين إسا وفي السيئة الموتانا آمين Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. كيف كان من البدو إسا وديم ويبقى لديم تديم آمين Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarista minna tal-infern u ġenerawih kollha u niddawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbattija meta sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellawh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema kif fl-art. خبزنا تا كل يوم أعطينا اللوم اغفر لنا ذنوبنا بحال ما نغفر المنوحات علينا ولا تدخلنيش في التجريب إذ دخلسنا من الدني آمين Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا مذنبين إسا وفي السيئة الموتانا آمين Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا مذنبين إسا وفي السيئة الموتانا آمين Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا مذنبين إسا وفي السيئة الموتانا آمين Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا مذنبين إسا وفي السيئة الموتانا آمين Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا مذنبين إسا وفي السيئة الموتانا آمين Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا مذنبين إسا وفي السيئة الموتانا آمين Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا مذنبين إسا وفي السيئة الموتانا آمين Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا مذنبين إسا وفي السيئة الموتانا آمين Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا مذنبين إسا وفي السيئة الموتانا آمين Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا مذنبين إسا وفي السيئة الموتانا آمين
Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarissa minna tal-infern. Hu ġenera r-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misseru ta' tbatija meta Sien Ġesu Kristu kien inkorunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi sa'at nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mudej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mudej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mudej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mudej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mudej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mudej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mudej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mudej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mudej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mudej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dobietna ħarista minna tal-infern u ġenera r-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misseru ta' tbatija meta Sien Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi sa'at nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mudej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mudej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mudej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mudej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mudej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mudej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mudej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mudej miegħek imbirkinti fost in-nisa
Birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bi grazzi mimlija murimijek imberkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bi grazzi mimlija murimijek imberkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna tubietna ħarisna minna tal-infern, u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta Sien Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-aħħar. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minaħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simalik Marija bi grazzi mimlija murimijek imberkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bi grazzi mimlija murimijek imberkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bi grazzi mimlija murimijek imberkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bi grazzi mimlija murimijek imberkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bi grazzi mimlija murimijek imberkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bi grazzi mimlija murimijek imberkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bi grazzi mimlija murimijek imberkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bi grazzi mimlija murimijek imberkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bi grazzi mimlija murimijek imberkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bi grazzi mimlija murimijek imberkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana, slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela, Avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnien tiegħek ta' ħnina u rina wara dan it-turuframent il-Ġesu frott imbierek ta' ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa Missilna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-aħħar. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minaħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simalik Marija bi grazzi mimlija murimijek imbirkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulejn mistriħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistiriħu ma fil-paċi. Amen.
mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu smana, Kristu smana, Kristu l-qattal btana, Kristu il-qattal tagħna, Missier Eternalla, ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinita Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħniena, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, l-iżjed safja, itlob għalina, l-iżjed nadifa, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' dosija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midinbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rosarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisa u malla, biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddejja tiegħek mulej għandna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li sammiki l-Arkanġlu tħoll għalina fit-taqbida u nintla jnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażinu Alla nitolbuk bil-ħerqa intlawa fost it-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti żina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp Slimalik ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult, u mqaddes Ġusepp ikun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, għallanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Sant Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preca, itlob għalina, Beatu Nazio Falzone, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, Santa Skolastika, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina.
Alla li f'dan is-sakrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, jekk li nħossu fina bla qiegħda dak li reħħitilna l-fidwa tiegħek, li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artaqal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbirhom Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tlok glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Ġusepp Paruska s-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.